Il-problemi fil-qalb huma l-akbar kaġun li jwasslu għal mewt naturali. Biex jitqajjem iktar għarfien dwar dawn il-problemi u jiġu evitati mwiet għall-arrieta, diversi għaqdiet ingħaqdu flimkien fl-Isptar Mater Dei fejn saru diversi attivitajiet. Iċ-Chairman tad-Dipartiment tal-Kardjoloġija, Dr. Robert Xwiereb, spjega ma' Net News il-bżonn ta' din l-attività li saret matul il-Jum tal-Ħadd. Mela illum hija Public Awareness Campaign. Din hija parti mill-konferenza tagħna tal-Maltese Cardiac Society. U l-idea huwa li aħna immorru lejn il-pubbliku biex dejjem nedukaw il-pubbliku iżjed u iżjed fuq l-importanza li nieħdu seħb saħħitna fejn tidħol il-qalb. Allura hawnhekk illum għandna bħalissa din jiċċekkjawlhom il-pressjoni, id-dem, il-pis u għandhom ukoll ċertu tagħlim x'qed jiġri fil-edukazzjoni tal-ikel, tal-exercise, tas-sigaretti, l-importanza li dak li jkun iwaqqaf is-sigaretti. Wara għandhom tour biex jistgħu jduru il-cardiac lab fejn isiru l-echocardiograms u l-exercise stress tests u halters u testijiet oħra tal-qalb. U mbagħad ħajinżlu fil-Cat Suite fejn nagħmlu l-interventi tagħna. Dr. Marka Bela kompla jispjega li problemi fil-qalb m'għandhom ibeżżaw lil ħadd, iżda hemm diversi affarijiet li jistgħu jsiru biex jiġu evitati kif jispjegalna aħjaru. Provaw nipprevenu dal-affarijiet, il-maġġoranza tal-problemi tal-qalb huma preventable, ġifieri tipip, eżerċizzju importanti, it-sokkor, kolesterol, pressjoni. Issa anki sar studju li naqqas eżerċizzju fiżiku huwa l-aktar ħaġa kruċjali għal fejn għandu jkun friskju għal problemi tal-qalb. Xfi importanti ħafna nenfasizzaw l-importanza ta' eżerċizzju regolari. Matul din il-ġurnata saru diversi laqgħat biex jiġu spjegati l-problemi tal-kardjoloġija, saru diversi testijiet mill-istudenti tal-mediċina u saru wkoll sezzjonijiet fejn dawk preżenti ġew murija kif għandhom jagħtu l-ewwel għajnuna f'każ ta' bżonn.